Wara li parti bil-pjazza tal-Imqabba għamlet jiem sħaħ magħluqa matul il-jum tal-erba bdew ix-xogħlijiet f'din iż-żona kif għal darb'oħra reġa' beda jisfronda il-pavimentar. Din mhux l-ewwel darba li kellha tingħalaq parti minn din il-pjazza dan hekk kif wara li ġiet inawgurata lura fl-2021 din il-pjazza beqgħet tingħalaq kull ftit xhur għaliex jibda jinqala l-pavimentar kaġun tal-inkompetenza fil-mod kif sar ix-xogħol oriġinarjament. Infatti fl-ewwel sena li saret din il-pjazza kellha tingħalaq għal tal-anqas 3 darbiet u minkejja li jissaddew ix-xhur din l-istorja għadha tirrepeti ruħha. Persuni li tkellmu ma' Net News qalu li l-pavimentar ġeneralment jisfronda wara li tkun għamlet ix-xita, dan apparti li l-pavimentar ma jiflaħx għal vannijiet u trakkijiet li għaddu minn din il-pjazza ta' kuljum, sitwazzjoni simili għal dik li kien hemm fil-pjazza ta' Raħal ġdid li spiċċat kellha ssir mill-ġdid bit-tarmak. Għal daqstant kull darba li jridu jsiru x-xogħlijiet din il-pjazza tispiċċa tingħala għal ġimgħat sħaħ għad-detriment tar-residenti u ta' dawk kollha li jkollhom bżonn jagħmlu użu minn din il-pjazza prinċipali fil-lokalità tal-Imqabba. Intant bosta persuni qalulna li hemm bżonn li t-tiswijiet isiru b'mod effettiv bilgħan din il-problema tiġi eliminata jew inkella il-vannijiet u trakkijiet ma jitħallewx jgħaddu mill-pjazza.